jaħdem. Caroline, technical officer Sissa ma ħadmitx. Indipendenti li tispezzjona s-siti. Waħda mis-suġġerimenti li qed nagħmlu aħna Hemm hija aġenzija, le, okej, ma mhux li tagħmel random checks qed ngħid li żviluppatur tuni sekonda li meta ikun ħajjinbeda f'xogħol, f'xi post xogħol li għandu ċertu daqs, l-iżviluppatur iħallas l-awtorità biex l-awtorità regolarment tibgħat ispetturi indipendenti biex tara li x-xogħol qed jimxi sew fuq is-sit. L-awtoritajiet Inti ma jistax ikun lir-resident. Kollha indipendenti. Iva, L-awtoritajiet. L-ħares qed tgħid li l-inspectors imorru naħa jew ma jmorru xoħra. Għax hekk għandek daw ir-rapporti jagħmilhom. Mela, ma fimx il-proposta tiegħi biex dik il-proposta tiegħi li l-iżviluppatur iħallas l-awtorità biex issir spezzjoni regolari f'kull sit. Għaliex ma jistax ikun lir-resident joqgħod iġorru r-responsabilità. Jekk jiena ġew jagħmlu x-xogħol ħdejja, li noqgħod jiena rrid inġorru r-responsabilità. Nipprova nifhem jekk ix-xogħol hux qed isir sew jew le. Jien m'għandix ir-resident m'għandux la r-riżorsi finanzjarji u laqqas ir-riżorsi li jifhem l-affarijiet biex joqgħod jimmonitorja jekk l-iżviluppatur qed jagħmel ix-xogħol tajjeb jew le. Allura r-residenti jrid ikollhom serħan tal-moħħ li jkunu jafu li mill-awtoritajiet hemm ispettur indipendenti li regolarment qed iżur is-sit. Hemm ħallas mill-iżviluppatur, imma mhux ġifieri imqabbad mill-iżviluppatur, imħallas l-awtorità biex Da suġġeriment ta' Sir Gallus. Dawa xogħol tal-awtoritajiet u l-aġenzija. Immaġini inti taqbel joqgħod jassulhom ministru taqbel ma li qed jgħid, jiġifieri da jkun hemm. Mhux jassulhom. Għatu ftit ċans, mela. Ara, l-iżviluppatur Qed jgħid għandu Andrew, drittijiet. ikun hemm xi ħadd qassal peritek, qassal tal-gaffa biex jara ma joqgħalek xi żball. Kien kollu regolarment li s-sit qed isir. U m'għandux ikun hekk, jiena mhux qed ngħidlek. Dak huwa l-obbligu tal-aġenzija u l-awtoritajiet. Jien qed ngħid illi anzi m'għandniex nitfgħuha fuq il-ġirien. Wieħed jassumi li meta hemm żviluppatur fil-qafas legali u għandu obbligu. Is-site technical officer għandu obbligu fuq is-sit. U l-perit li għandu warrant u li suppost studja bħal meta inti tmur tabib u serraħ rasek illi inti qed tikparir sew. Jagħtu pariri sew fuq dak li jsir. Jiġifieri x'imkien qed neħlu. Issa jekk hux qed neħlu għar-reba, jekk hux qed neħlu għax m'hemmx iktar riżorsi, jekk hux qed neħlu għax xi ħadd mhux qed iżomm l-obbligi professjonali tiegħu, irridu nimxu dal-każ ninvestigawh u jekk hemm bżonn jitilgħu in-nies il-qorti jitilgħu mill-aktar fees għax hekk għandha ssir ġustizzja man-nies u n-nies għandhom dritt għal ġustizzja, intejbu għandek proposti tajbin, proset għax smajtek titkellem anka proposti oħra tajbin li għandek u take them on board, naraw affarijiet oħra u nimxu Aħna qed nieħdu biex naraw l-affarijiet ċaqalqu dak li rridu ma nebda intenzjoni oħra. U għaw fej l-istat naqas, l-istat mhux il-gvern preżenti l-istat. Huwa li f'Malta min iwaqqa il-bini eżistenti u min ħaffer il-blat m'għandux bżonn ikollu liċenzja biex jagħmlu da xogħol. Ġifieri inti Mark, jekk għada fil-ħodu tista' tmur tixtri gaffa u kompressur u da tibda tieħu x-xogħol ta' twaqqif. Mingħajr qatt ma tallimt xejn. Ħajja tan-nies fil-periklu. Jiġifieri dan huwa importanti li min jagħmel dan għax-xogħol ikollu talim. Ikollu talim. ċans, Andre, tieħ ċans. Għawekka fejn naqas l-istat li wara dan l-iżviluppi kollha joħloq sistema fejn dawn in-nies jidi kollhom liċenzja. Ija, imma ħanejdlek di. Il-fatt li hemm nies inkompetenti kif qed tgħid inti suq l-gaffi. Ti ma turixu biex ukoll sinjal tar-reba illi jiena tant għandi bżonn ninwaqqgħu nibni malajr m'hawnx ħaddiema insib il xi ħadd li għandu Sinjal tar-reba, ħanajlek. Jela x'inhi? Ħanajlek sinjal. Ma jistennex li jsibu xi ħadd kontrattur jaf isuq il-gaffi. Jekk bniedem kontra xi ħadd isib niċċa fil-pajjiż li fiha m'għandhemx regolamentazzjoni u m'għandu bżonn liċenzja. Iva, m'hemmx Jidħol għaliha da. Għax jaf li ħajamel ħafna flus. Bir-rispett kollu ma naqbel xejn mal-argument tal-perit. Kull persuna. Inti Inti l-argument tiegħek, il-loġika tal-argument tiegħek hu
l-iżviluppatur. Mhux l-iżviluppatur, Permettili, għax hemm loophole qed Mhux tgħid, jew għax l-iżviluppatur. m'hemmx liċenzja, inqabbad xi ħadd li huwa inkompetenti. Fil-liġi tagħna minn żmien Adrian Iva, nafu wkoll. minn meta saret Nafx il-kodiċi tajt il-liġi, ċivili, nafx hemm tajt l-obbligu li bniedem wieħed iqabbad persuna li huwa professjonali għax inkella għandek dik li jgħidu l-kulpa negligent. Meta taħdem, għandek obbligu li tagħmel ix-xogħol. Skont is-sena u l-arti. Ġifieri l-obbligu tal-żviluppatur mhux isib toqba biex joħroġ minnha. Le, it-toqba mhux qed isibha. L-obbligu hu li tagħmel xogħol sew. Għalhekk il-problemi ta' mentalità. Il-mentalità tinbidel ukoll. Tagħna l-Maltin tal-mod Fuq il-mentalità tal-mod li nirrispettaw il-xulxin. U nirrispettaw minn X'qed jgħid dik il-Ministru il-problema. u veru fil-liġi tagħna kif qal il-Ministru hemm illi jekk jiena inqabbad kun il-ġowi, ngħidu ġowi, illi huwa manifestament inkompetenti u jiena naf li kien inkompetenti, allora jiena għandi responsabilità tal-ħmerijiet li jagħmel ġowi. Dina veru edha hemm fil-liġi, għajdli kemm il-darba din liġi ġiet applikata. Għax għandna ħafna affarijiet fil-liġi. Ok, ħajkollna nieqfu. Biex applika. Kemm il-każ kien? Biex il-qorti u mhux fil-kamp tal-Kostituzzjoni, fil-kamp mediku. Men inti tista' tqabbad bliedem li taf li hu kompetenti. Xieġibi, un-bat waħħal fl-istat, iktur il-mentalità, ħażina ta' kif qed taħsbu. Ok, ħajkollna nieqfu. Mhux obbligu.